Fi żmien meta l-Gvern naqqas il-budget tiegħu b'40 miljun euro billi naqqas l-overtime tal-impjegati taċ-ċivil u l-allokazzjoni għal kunsilju lokali u fi żmien meta l-familji Maltin u Għawċin qed jintalbu jagħmlu sagrifiċċji kbar, il-Ministru George Pulicino ħatar lil Perit Arterapap, pensjonant bħala konsulent fil-Ministeru tiegħu b'6,000 euro fix-xahar, apparti numru ta' perkaċċi oħra. Dan l-ingaġġ inġib għall-attenzjoni tal-pubbliku permezz ta' mistoqsija parlamentari li jagħmel id-deputat laburista Charles Buħaġar. Minkejja l-kontroversja sħiħa li qamet dwar dan il-konsulent, il-Ministru George Pulicino jgħid li assolutament ma kien żbaljat fid-deċiżjoni li ħa. Assolutament żbaljata u nispjegalek għalfejn. L-ewwel ħaġa jridu nifhmu li dan huwa ingaġġ għal perjodu qasir ħafna ta' 3-4 xhur sakemm jidħol persuna sakemm toħroġ is-sejħa biex uffiċċju li ġie stabbilit bil-liġi inkunu nistgħu inħadmuh dak l-uffiċċju. Mistoqsi jekk kellmux il-Prim Ministru Lorenz Gonzi jew il-Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek dwar dan l-ingaġġ, George Pulicino qal ħadd ma kien kellmu. Ħadd ma kellimni, nassigurak illi kwalunkwe ingaġġ illi jsir ikun għadda mill-arbil li hemm fih dan iċ-ċivil biex jiġu approvati. X'inhuma l-kriterji li bih inħatar dan il-perit partikolari? Il-kriterji huma kriterji ta' persuna li huwa istruit biex imexxi uffiċċju bħal dak għal perjodu temporanju. U se jinżamm hemmhekk? Sakemm ikun hemm is-sejħa pubblika li toħroġ u jiġi ingaġġat persuna għal pożizzjoni permanenti. L-ingaġġ ta' dan il-konsulent tant ħoloq kontroversja li anke l-eks Ministru Deputat Nazzjonalista Jesmint Muljet tkellem dwaru fl-aħħar sigħat. Muljet fil-waqt li jenfasizza li r-rekwisiti ewlieni fil-ħatra tal-konsulenti għandha tkun il-kompetenza tagħhom u mhux il-lealtà, spjega li l-Ministru George Pulicino kellu metodi oħrajn lejn xi ħares. Madankollu, meta mistoqsi dwar dan, George Pulicino qal li ma kienx jafx għal Muljet dwar dan il-każ. Ma nafx eżattament x'intqal, meta nkun naf x'intqal nirrispondi.